ovvju hija il-triq tal-ġmiel li hija pulkritudnis. Għaliex? Għaliex il-Papa qalilna il-ferħ tal-Knisja huwa li tevanġelizza. Imma jiena nazzarda ngħid li illum ma jistax ikollna Knisja li tevanġelizza jekk aħna stess maħniex ferħanin. Xtambi d-dinja Knisja li hija mdejqa, hija mimlija firdiet. Aħna llum irridu fuq kollox ma nuru li d-dinja li l-Kristjanizmu huwa konvenjenti, huwa utli, irridu nuru fuq kollox li huwa sabiħ li tkun Kristjan. Li hija sabiħa il-ħajja ta' min jgħix ta' dixxiplu ta' Ġesu Kristu. Jiena naħseb dan tara d-dinja fina. Naħseb din hija dan huwa l-ewwel eżami tal-kuxjenza li aħna rridu nagħmlu għad-intra. Kif aħna qegħdin ngħixu il-vokazzjoni tagħna Kristjana? Bħala peace, sempliċement bħala liġi, moraliżmu, bħala karriera, jew inkella b'mod sabiħ. Mod sabiħ ifisser li aħna nħallu lil Alla jaħdem fil-ħajja tagħna, lil Alla jitrasfigurana, jiġifieri li jimliena bid-dawl tiegħu. Allura din it-triq tal-ġmiel hija waħda mit-toroq privileġġjati anki tal-evanġelizzazzjoni. Jiena fost l-opri artistiċi li hawn fis-santwarju nixtieq naqbad wieħed biss li huwa iċ-ċiklu tal-mużajk tar-Rożarju ta' Patri Rupnik, imma mhux ħanqgħod nitkellem fuq il-partikolarità tiegħu, imma se nitkellem fuq il-ħsieb warajh. Għaliex hemm ħsieb, hemm teoloġija illi twassal għal tip ta' estetika. Għaliex din l-estetika? Għaliex dan il-mod kif tagħmel l-arti u mhux mod ieħor? Allura rrid nitkellem ftit fuq is-sinifikat spiritwali tal-ġmiel. Allura nibda b'dak li jgħid Pavel Florensky, dan is-saċerdot filosfu Russu u qed mill-martri tas-seklu li għadda, sewa, propju miet iffuċillat minħabba l-fidi tiegħu. Pavel Florensky jgħid la bellezza è la carne dell'amore. Il-ġmiel huwa il-laħam, il-libsa tal-imħabba. L-imħabba li hija realtà spiritwali hija manifestata, hija murija fejn? Fil-ġmiel. Eżempju banali, li mhux daqshekk banali wara kollox. Sewa Joey jasal id-dar mix-xogħol. Jiftaħ il-bib tad-dar u tilqgħu ir-riħa tal-imqarrun il-forn. Il-mara qiegħda tipprepara l-ikla ta' flaxija. L-imħabba tal-mara ta' Joey tgħaddi minn imnifsejħ permezz tar-riħa tal-imqarrun il-forn. Dan huwa il-ġmiel li huwa manifestazzjoni tal-imħabba. Mhux tant banali għaliex ħafna drabi il-kriżi ta' żwieġ tibda mill-kċina. Din hija verità. Il-kriżi ta' ħafna żwiġijiet tibda mill-kċina. Meta l-kċina ma nużawix iktar. Meta nordinaw il-fast food, allura ma baqax il-manifestazzjoni tal-imħabba. L-imħabba ssir xi ħaġa astratta. Allura il-ġmiel huwa din il-manifestazzjoni tal-imħabba u din il-manifestazzjoni tal-imħabba għandha bżonn il-materja.
Araw ftit kif Alla jurina jikkomunikalna jatina sinjal tal-imħabba tiegħu. L-ewwel nett fil-ħolqien l-immensità il-ġmiel tal-ħolqien dan il-ġmiel li ma jillimitax ruħu sempliċiment tal dak li huwa utli, imma huwa li huwa kważi esaġerat x'intoqgħod tara dawn il-filmati fuq il-galassji, dawn il-miljuni ta' kwiekeb, x'meravilja. Alla li huwa abbundanti fl-imħabba tiegħu. Allura nistgħu ngħidu li l-ewwel sagrament, l-ewwel sinjal tal-imħabba ta' Alla huwa il-ħolqien innifsu. Il-ħolqien innifsu. Il-bniedem li huwa imqiegħed f'dan il-ħolqien kif bħala bniedem saċerdotali. X'jagħmel? Il-bniedem jara l-imħabba ta' Alla fil-ħolqien u x'jagħmel? Ir-rotħajr, ir-ringrazzjament, Ewħaristomen. Dan huwa il-bniedem. Imma x'jiġri bil-waqa ta' dnub? Bil-waqa fid-dnub, il-bniedem minn bniedem saċerdotali li rotħajr lill-Alla permezz tal-ħolqien isir konsumatur tal-ħolqien, jaħtaf. L-ewwel ħaġa li jipprova jaħtaf hija il-frotta tas-siġra. Jiena naħtaf il-ħajja għalija innifsi. L-egoizmu. Ir-riżultat huwa id-diżastru ekoloġiku li aħna naraw madwarna llum. Li l-problema tiegħu mhuwiex l-industrializzazzjoni. Imma l-problema ekoloġika hija id-dnub, hija problema spiritwali, hija l-egoizmu li hemm fil-qalb tal-bniedem. Immorru fl-inkarnazzjoni. Fl-inkarnazzjoni l-imħabba ta' Alla li issa għandha wiċċ li jismu Ġesu Kristu tidher fl-iben ta' Alla magħmul bniedem. Bniedem tal-laħam, tad-dem u l-laħam bħali u bħalek. Alla jieħu fuqu ġisem li hu bħal tagħna biex aħna nistgħu niltaqgħu miegħu biex fih tidher l-imħabba ta' Alla għalina. Allura hawnhekk x'jiġri? Hawnhekk nagħmlu pass ieħor. Għaliex fejn deret l-imħabba ta' Alla f'Ġesu Kristu? Mhux tant fil-pritki, mhux tant fil-mirakli. Imma f'mument partikolari fl-juwa ta' ħajtu għalina fil-kenosi tiegħu innifsu fuq is-salib. Allura qegħdin taraw illi l-ġrajja tas-salib ma hemm xejn li huwa estetiku, li huwa senswali, anzi il-profeta jgħid taħbi wiċċek minnu, titqażżes tħares lejh, tagħti wiċċek qudiemu. Allura mhuwiex ġmiel senswali, kosmetiku. Imma f'dik it-traġedja tas-salib aħna nilmħu ġmiel li huwa spiritwali, li huwa lotja ta' Alla għalina, li Alla jixxejjen minħabba fina. Allura araw din hija hawnhekk hawn distinzjoni jekk irridu x'inhi l-imħabba spiritwali, il-ġmiel spiritwali. Huwa fejn hemm il-kontenut veru l-imħabba. Il-ktieb tal-Proverbji jgħid ħolqa tad-deb f'imnieħer ta' ħanżir, il-mara sabiħa mingħajr għaqal. Ħolqa tad-deb
f'imnieħer ħanżir hija l-mara sabiħa imma mingħajr għaqal. X'jiswa li jkollok mara sabiħa, raġel perfett fiżikament li jimbagħad huwa giddieb, pereżempju. Hija xi ħaġa apparenti illi fiha m'hemmx kontenut. Hija l-apparenza illi ssir li hija vojta, li ssir gidba. Kemm ħafna drabi aħna imdawrin b'dan it-tip ta' ġmiel. Jiena pereżempju meta nkun fuq l-ajruplan tiftaħ dawn il-magazzin saw u tibda tara dawn riklami Calvin Klein, Giorgio Armani, dawn ġuventur, it-tfajliet kollha perfetti, sewa ma jkunx hemm sufa barra minn posta, sewa kollox perfett. Imma x'ismu dan min din? Araw. Xbija, estetika, imma mingħajr personalità, vojta, ma tafx minnu. Meta il-ġisem suppost huwa il-manifestazzjoni tal-persuna, u xek. Per eżempju, din hija il-problema tal-pornografija. Li l-ġisem flok huwa manifestazzjoni tal-persuna, li l-persuna tikkomunika permezz tal-ġisem, permezz tal-kliem, il-ġesti, eccetera, il-ġisem isir sempliċement prodott vojt, dera. Xi ħaġa li tikkonsma imbagħad tibqa' għaddej. Allura l-imħabba li hija spiritwali, ċoe il-ġmiel li huwa spiritwali huwa ġmiel li l-kontenut tiegħu huwa l-imħabba. Fejn aħna ngħixuh dan fil-Knisja? Dan aħna ngħixuh fil-liturġija. Florenski jgħid il-liturġija hija l-laqgħa ta' żewġ dinjiet. Id-dinja spiritwali u d-dinja materjali. Is-sellum ta' Ġakobb li jaqqat is-sema u l-art. U l-istess loġika tal-kreazzjoni u tal-inkarnazzjoni taħdem fil-liturġija li il-materja, l-affarijiet materjali isiru espressjoni, trasparenza ta' dak li huwa spiritwali. Sewa allura ir-riti, x'inhuma r-riti? L-oġġetti, il-kliem, il-ġesti, il-kant, dawn kollha isiru il-laħam, il-libsa tal-grazzja inviżibbli. Araw li mhix il-ġmiel tal-liturġija mhuwiex ġmiel koreografiku, spettaklu, teatru. Sewa? Imma huwa ġmiel illi fih aħna naraw li hemm. Jekk ma jkunx hemm din, is-sinifikat tal-liturġija jispiċċa. Fil-liturġija in-nies ma jiġux biex jaraw kemm jiena bravu, kemm naf nippritka, kemm naf nirreċta. Laqqas kemm jiena qaddis, kemm jiena pjetus. Huwa sekundarju, anzi, inqas minn sekundarju. Jiena, pereżempju, bħala saċerdot, presbiteru, rrid nisparixxi jiena għalhekk hemm l-abitu sagru, għalhekk jiena nilbes dan l-ilbis stramp li ma tużaħx biex tmur il-ħanut jew biex tmur il-bar jew biex tmur x'imkien ieħor, imma tużaħ biss fuq l-artal. Biex dan l-abitu jenni li jiena nisparixxi biex fija tidher realtà oħra, biex jiena insir simbolu ta' Kristu. Qegħdin taraw jiġifieri fil-kult, dak li ir-riti li huma materjali mhumiex skop fihom infushom. Imma huma tieqa
biex minnhom aħna nħarsu lil hemm. Biex permezz tagħhom taslinna din il-grazzja ta' Alla li huwa jsawwab fuqna fil-liturġija mqazza. Allura Florensky għandu ktieb interessanti ħafna, fil-fatt huma sempliċement noti, huwa ktieb voluminus li huwa jsejjaħlu la filosofija del culto. ċoħe, huwa jiddeskrivi din is-sistema ta' kif il-materja, l-affarijiet ta' din id-dinja, il-ġesti, il-kliem tagħna kif jidħlu fil-liturġija biex isiru simbolu. Il-kelma simbolu ġejja mill-Grek sumballein, tpoġġi fl-imkien. Li inti tara realtà, imma f'din ir-realtà tara realtà iktar profonda. Li għajnejja jaraw il-ħobs, imma jiena naf li dak il-ħobs huwa l-ġisem ta' Kristu. Huwa simbolu, sumballein, mhux ta' parsi, huwa l-ġisem ta' Kristu. Aħna għandna din l-idea falsa li s-simbolu huwa xi ħaġa ta' parsi li tirrappreżenta. Le, is-simbolu jagħmel realtà iktar profonda preżenti, bħalma jagħmel il-ħobs fl-Ewkaristija. Allura kif il-materja tidħol fl-Ewkaristija biex issir offerta? Hawnhekk għandna l-ewwel problema li n-natura ma tistax tidħol fil-liturġija tali kwali, naturalment. Darba ftit snin ilu kien hemm funeral ta' wieħed li inserta furnar, allura tfal tiegħu tellew iż-żinġla u l-pala u l-lembuba. Allura kien hemm wieħed qal missieri isewwi il-muturi tal-ħart. Qal meta jmut missieri kolli naqra problema biex nġib il-moħħor jitgħu. Qed tifhmu, ġifieri l-offerta tax-xogħol ta' idejn il-bniedem ma tidħolx fil-liturġija billi aħna ndaħlu sewa il-moħħriet u l-karozza u l-imbarazz kollu li jista' jiġi f'moħħna. Imma mod kif dan jidħol. Ara kif il-ħolqien, araw ftit kif il-ħolqien jidħol fl-Ewkaristija. Per eżempju, jidħol permezz tal-ħobs. X'inhu l-ħobs? Il-ħobs huwa t-trapp tal-art, huwa d-demel tal-baqar, huwa d-dawl tax-xemx, huwa l-irjieħ, huwa x-xita, huwa dan kollu li jimbagħad isir qamħa. Imma l-qamħa ma tikoliex għax tagħmellek indiġestjoni. Qabel tiekol il-qamħa hemm passaġġ ieħor. Il-qamħa tiġi midħuna, marbula, maġuna, moħħmija fil-forn u ssir ħobża. Hija dik il-ħobża li tmur fuq l-artal. Jekk trid għandna passaġġ paskwali. In-natura tmut biex tidħol f'dimensjoni ġdida. X'irridu nagħmlu aħna biex nidħlu fil-Knisja? Kif aħna nidħlu fil-Knisja? Ejduli intom, kif aħna? Minn fejn irridu ngħaddu? Ejdu. Minn fejn irridu ngħaddu biex aħna nidħlu fil-Knisja? Mill-Misteru Paskwali, il-Magħmudija. Aħna tlifna is-sens profond tal-Magħmudija. L-Magħmudija, kif jgħid San Pawl, hija li aħna mitna ma' Kristu biex miegħu aħna qomna għal ħajja ġdida. Il-Magħmudija mhux sempliċement li inti kitbuk fir-reġistru tal-kappillan. Le, imma hemm eżistenza ġdida. Il-bniedem il-qadim miet għadda biex jitwieled bniedem ġdid. Hija din il-loġika
biex wieħed jidħol fil-Knisja. Aħna nippretendu li kollox jista' jidħol fil-Knisja tal-ikwali kif inhu. Kif inhu? Kif inhu? Umbrella li kulħadd jidħol taħta. U din hija kontradizzjoni meta aħna ninsew jew meta aħna nwarbu fil-ġemp il-misteru Paskwali, il-mewt u l-qawmien, aħna nibbanalizzaw il-Kristjanizmu. Inġibuh sempliċement reliġjon li huwa sforz uman tal-bniedem. Biex wieħed jidħol fil-Knisja, irid jgħaddi minn dan il-proċess. Dan jgħod għalina. Dan jgħod għal kull ħaġa oħra. Ara pereżempju, il-pollen tal-fjuri isir xema. L-essenza tas-siġar issir inċens. Id-dawl tax-xemx jgħaddi mit-twieqi u jiġi filtrat mill-ħġieġ ikkulurit, jiġi trasformat, trasfigurat. Iż-żebbuġ jiġi mitħun u jisir żejt. Hemm eżistenza ġdida li titlaq minn dik tal-bidu imma tieħu forma ġdida. Hekk ukoll aħna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. X'irridu nagħmlu? Rridu mutu. Il-ġisem tagħna ma jidħolx fis-saltna tal-Alla tal-ikwali kif inhu. B'din is-sinna, b'din is-sufa. Le, baħnan. Din hija fissazzjoni li l-ġisem tagħna jqum il-qabar kif kien u jidħol fis-saltna ta' Alla. Imbagħad bdejna ngħidu, kif iqum il-ġisem tagħna? Imbagħad bdew jgħidu bħalma kien meta mitna. Sewwa mela minn 109 sena irid joqgħod eternità sħiħa b'ġisem ta' 9 sena. U minn 120 jagħmel eternità sħiħa b'ġisem ta' 20. Diġà ma tagħmilx sens. Allura qalu le, kollha nqumu ta' 33 sena bħal Ġesu Kristu. Allura huwa ċar ħafna li dawn huma sempliċement ħmerijiet. Kieku għadna attenti għal dak li jgħid San Pawl. X'jgħid San Pawl? Inti tisra żarrija. Imma dak li jinbet mhuwiex iż-żarrija. Jekk inti tiżra żarrija tal-ħarrub, ma tinbitx żarrija. Imma x'tinbet? Tinbet siġra li hija differenti miż-żarrija, imma hemm kontinwazzjoni tal-ħajja. Hija xi ħaġa oħra. Għalfejn qiegħed ngħid dan? Qiegħed ngħid dan għaliex hemm bżonn li nifhmu li biex ngħaddu mid-dinja għall-liturġija hemm bżonn dan il-passaġġ Paskwali. U dan jgħod ukoll għall-arti. Ma nistgħux aħna sempliċement naqbdu l-arti kif inhi tal-ikwali u għax flok ma nafxiex impittru San Giuseppe u l-Madonna nibdew ngħidu li din hija arti sagra, arti liturġika. Le, l-ewwel Kristjani jindunaw li hemm proċess li l-arti wara kollox, qabel kollox, trid tmut għalija nnifisha. Pereżempju, l-ikonografija Biżantina mhijiex stil ġdid. L-insara ma vvintaw xejn. Sacrosanctum Concilium, il-Knisja m'għandha l-ebda stil artistiku, imma tinqeda bl-espressjonijiet tal-bniedem biex turi il-misteru ta' Alla. All right? Bl-espressjonijiet diversi. Allura l-ikonografija Biżantina mhijiex stil. L-ikonografija Biżantina hija l-arti greko-romana semplifikata li tgħaddi minn dan il-passaġġ. Xi tfisser dan il-passaġġ? L-ewwel qed hemm simplifikazzjoni tal-linja. Jekk jiena ħanpitter lil-Omm Alla, pereżempju, x'nagħmel? Nista' naqbad mudell mara sabiħa Angelina Jolie, sewwa. U lill-Madonna nagħmlilha imnieħer ta' Angelina Jolie. Hekk jew mhux hekk. Imma aħna nafu li l-ġmiel tal-Omm ta' Alla
Mhuwiex għax kellha imnieħera perfett. Sa ta' kellha mnieħer ikraħ bħal tiegħi. Imma il-ġmiel tal-Om ta' Alla huwa xi ħaġa differenti. Għaliex il-ġmiel tal-Om ta' Alla jikkonsisti filli il-persuna kollha tagħha, inkluż il-ġisem tagħha, sar manifestazzjoni tal-imħabba ta' Alla. Dan huwa il-ġmiel ta' Om Alla. Mhux sempliċement il-ġmiel fiżiku li llum huwa mod u għada mod ieħor. Aħna il-ġisem tagħna li ħin kollu jinbidel. Ejn kollu. Biżżejjed tinbidillek il-burdata u wiċċek jinbidel minn filgħodu għal flaxija. Biżżejjed tasallek aħbar ħażina u geddumek jitwal nofs pulzier. Hekk jew mhux hekk. Daqshekk tinbidel id-dera ta' barra. Imma il-ġmiel ma jikkonsistix f'dan. Il-ġmiel ta' Om Alla, pereżempju, jikkonsisti li il-persuna kollha kemm tagħha hija manifestazzjoni tal-imħabba ta' Alla, trasparenza tal-ħidma tal-Ispirtu Santu fiha. Kif jgħid Bulgakov. Allura mhuwiex importanti dak li mnieħer u dawk l-għajnejn u dawk ix-xuftejn. Le. Allura hemm bżonn sempliċità. Forma sempliċi. Allura x'irid jagħmel l-artista? L-artista Kristjan li jagħmel ministeru mhux wirrija tal-kapaċitajiet tiegħu, tal-ġenju tiegħu, x'jagħmel? Imuta lih innifsu. Jiena pereżempju kapaċi npitter imnieħer Angelina Jolie perfettament bil-lapes. Ma jiswa xejn. Allura nagħmel kollox bit-tliet daqqiet. Sempliċi. Għaliex hija importanti s-sempliċità propju għal dak li kont qiegħed ngħid. Biex iġbija ma tattirax iż-żejjed attenzjoni fuq annifisha. Għax inkella jiġrilna li iġbija l-ikona tiġi qisha tieqa ħġiġa li warajja għandna xena meraviljuża, imma iktar ma l-ħġiġa inżidula frifet u disinni u dettalji fuqha, iktar qegħdin nagħtu x-xena li hemm warajja. Jasal punt fejn ma tibqa' tara xejn ħlief il-ħġiġa. Jiena jiġri li hekk meta tagħmel ix-xita tal-ħamrija, immur insuq il-karozza filgħodu u ma nara xejn ħlief ir-ramel tad-deżert li jkolli fuq il-windscreen. Jiġri hekk fl-arti liturġika. Morru fil-knejjes tagħna, pereżempju, araw in-nies iduru l-vari tal-ġimgħa l-kbira u jgħiduli intom kemm taraw nies jew tisimgħu nies jitkellmu fuq il-passjoni ta' Ġesu Kristu. Jew taraw xi ħadd jagħmel is-sinjal tas-selib. Le. Tagħna isbaħ, tagħna ikbar, tagħna itwal, tagħna usa, tagħna itqal u ħafna minn dawn. Jiġifieri id-dettall l-ingombru iż-żejjed tappnilna il-viżjoni vera. Poġġinna din l-arti li floktenna nagħmlu il-passaġġ tal-aqonna. Allura qed inqassar ħafna ta' jiġifieri diskors mhuwiex ħafif. Hemm prospettiva pereżempju. Allura kif tafu intom l-arti Griega Rumana kienu tajbin ħafna biex jagħmlu din l-illużjoni tal-font. Sewa, bħalma jkun hemm fuq il-palk pereżempju, xena, sewa, inti minn ftit bot taħseb li hemm ġnien, tmur tagħmel hekk u ssib biċċa brown paper. L-artist li joħloq illużjoni ta' spazju.
L-ewwel ħaġa li għamlu l-Kristjani eliminaw l-ispazju, it-tielet dimensjoni, il-font. Għamlu xbija li hija ċatta. Għaliex? Għaliex? Għaliex meta aħna nagħmlu il-liturġija, aħna maħniex qegħdin nagħmlu teatru, tifkira ta' xi ħaġa li għaddiet. Imma huwa misteru li huwa preżenti issa. Araw ftit. Hemm żewġ opposti. Teatru u liturġija. Teatru hija realtà finta. Jana fit-teatru nista' nilbes ta' Napoleon u nagħmel dram ta' Napoleon. Right? Finta. ċaġa li għaddiet u jiena nagħmel ta' parsi. Imma il-liturġija mhux finta. Il-liturġija hija li aħna ngħixu r-realtà eterna ta' Alla, l-emil etern ta' salvazzjoni tiegħu. Mhux li aħna nagħmlu reenactment tal-ħajja ta' Kristu. Araw ċertu spiritualità, speċjalment fis-seklu 17 u 18, anki ta' ċertu qaddisin, li per eżempju meta s-saċerdot jikxef il-kalċi, allura meta neżżew il-Kristu, meta s-saċerdot fenna fiena, jolli l-ostja, allura Kristu li qed isamruh mas-salib. U dawn id-drammatizzazzjonijiet tal-liturġija huma totalment żbaljati. Huma totalment teoloġija sakramentali f'ira. Il-liturġija mhijiex dramm tal-passat. Imma huwa dan il-misteru ta' Alla li qed isir permezz tar-riti preżenti għalina issa. Allura m'għandniex bżonn din it-teatralità. Araw l-isballi aħna qegħdin nagħmlu, l-isballi qegħdin nagħmlu enormi, gravi, u dan għandhom dmir illi jaraw fuqu minn suppost huwa kustodju tal-liturġija, ir-raja, aħna, fl-imkien ma l-isqifijiet, l-isballi qegħdin nagħmlu li ndaħlu it-teatru, id-drammi, ir-reċti waqt il-liturġija. Żbaljatismu. Żbaljatismu. Fuq dan m'hemmx skużi pastorali. M'hemmx skużi pastorali. Id-drammi għamilhom f'ħin ieħor. Għamel kemm trid teatrini. Imma mhux waqt il-qudiesa. Mhux flok il-Vanġelu. Mhux flok il-Vanġelu. Dan huwa abbuż liturġiku a detriment tal-formazzjoni vera u b'saħħitha tal-fidili li ġej mill-injoranza tal-kleru u mill-protagonizmu tagħna. Nistgħu nieqfu hawn. Allura m'hemmx dan l-ispazju finta, imma huwa ovvju jekk intom taraw pereżempju l-affreski fil-knejjes medjevali, huwa ovvju li hemm il-ħajt. Jekk inti tara l-Kappella Sistina, is-saqaf qisu ma jeżistix, mifquh. Huwa ovvju imma fil-Medjuevu li hemm il-ħajt. Għaliex? Għaliex il-ħitan huma espressjoni tal-ġisem ta' Kristu li huwa l-Knisja. Intom il-ġebel ħaj, jgħid San Petru. X'inhuwa dan il-ħajt? Il-ħajt huwa t-tila li fuqha il-Knisja tpitter l-awtorità tagħha. Hija l-affreski huwa l-esperjenza li aħna bħala Knisja nagħmlu fil-liturġija. U x'hekk. Li aħna ngħixu dan il-misteru mhux messaġġ. Waħda mill-affarijiet folots li aħna ngħidu il-messaġġ tal-liturġija tal-lum. Il-liturġija ma tgħaddilna l-ebda messaġġ. Messaġġ tgħaddihuna l-politika.
messaġġ huwa xi ħaġa moralistika. Tkun qaddis bħal San Giuseppe, tagħmel penitenza bħal San Ġwan Battista. Il-liturġija ma tgħaddilniex messaġġ, il-liturġija tagħmel preżenti misteru, il-misteru ta' Ġesu Kristu. Il-misteru ta' Ġesu Kristu. Il-misteru Paskwali. Li Ġesu Kristu miet, li Ġesu Kristu qam, li Ġesu Kristu għad irid jerġa' jiġi. Dan huwa l-misteru li aħna ngħixu fil-liturġija, ngħixu din it-tensjoni liturġika u xekk. Allura biex aħna ngħixu, biex aħna nidħlu f'din id-dimensjoni tal-liturġija, għandna bżonn dak li jenna. Jiġifieri hija arti li hija purifikata. Allura dan huwa jiena ġrejt ħafna ħaniftehmu. Sempliċement tfajt ftit punti. Naf li huwa diskors li mhuwiex ħafif, għax kif qal Padre Salvatore hemm bżonn tal-paċenzja biex wieħed jitgħallem, hemm bżonn tal-paċenzja, hemm bżonn tal-ħin. Kif jiena wkoll kelli bżonn ħafna ħin biex nibda ninterjorizza ċertu affarijiet. Imma jiena naħseb illi iċ-ċiklu tal-mużajk ta' Rupnik li aħna għandna fis-santwarju tagħna, grazzi anki għad-determinazzjoni ta' Dunġeri, naf kemm switlu tbatija u tfixkil minn ġewwa u minn barra, nista' ngħidilkom jiena x'jiena kont imdaħħal. X'inhi l-importanza? Mhux tant li għandna tsuntir sabiħ u li l-fidili għandhom fejn jitolbu li dak huma importanti, imma jiena nħoss illi hemmhekk aħna għandna bidu. Nifs ġdid. Mod ġdid kif aħna nistgħu nagħmlu arti verament liturġika, mhux sempliċement reliġjuża. Padre Rupnik huwa wieħed minn dawn il-ħafna, ma nafx mhix ħafna jew ftit, imma minn dawn id-diversi ambjenti li dawn l-aħħar snin qegħdin jidhru fil-Knisja fejn finalment wara diversi sekli bdejna nieħdu bis-serjetà l-arti liturġika. Wara li bnejna orrur ta' knejjes sewwa li ma tissapportix fihom, wara li dawn imbagħad il-knejjes mlejnihom b'dak li wieħed ħabib tiegħi iħobb isejjaħlu katto kiċ kattoliku. Sewwa katto kiċ. Sewwa dawn l-istatwi tal-plastik, sewwa kollha tifhem. Għaliex, għax il-fidili ma jissapportux dawn is-swali vojta. Nonfqu l-miljuni nġibu l-arkitetti ta' fama u jagħmluna dawn il-kaxxi kbar tal-konkos. U l-fidili ma jissapportux fihom. Kanna każ fitilu fl-Italja. Kemm bnewlhom knisja kbira, famuża, ftaħru ħafna biha. Il-kappillan qalilhom ħejja jagħmuru nagħmlu qudiesa fis-sala. Għax hawnhekk ma nistgħux nissapportu. Sħana kbira fis-sajf, sieħ fix-xitwa, morru fis-sala tal-parroċċa u noqogħdu hemm. Għall il-Knisja joqogħdu jieħdu l-ritratti. Tifhem jiġifieri meta aħna niddakru mid-dinja, dan li jiġrinna. Il-knejjes tagħna isiru xbija tad-dinja. Allura hemm bżonn din il-purifikazzjoni. Per eżempju, wieħed mill-iskopijiet tagħna ċentru Ejkon li talaq propju minn hawn minn Tapino u xekk. Talaq minn Tapino ċentru Ejkon. X'inhu li rridu nagħmlu? Mhux sempliċement nagħmlu erba' mużajċi, insomma. Din il-ħaġa għadha ma ftehmitx. Aħna ejjew dak jagħmlu ftit mużajk. Mhux li nagħmlu l-mużajk. L-ewwel ħaġa importanti, imma l-iktar ħaġa diffiċli hija il-formazzjoni tal-artista.
l-artista jrid jgħaddi l-misteru Paskwali. Biex issir assis, biex issir soru, biex issir katekista. Misteru Paskwali. Li jiena ninsa li l-nifsi, li jiena npoġġi li l-nifsi fil-rol tal-qaddej. Ħajkum minni skont kelmtek. Li jiena jiġifieri immut għall-individwu tiegħi. U din hija l-kreattività Kristjana li hija meraviljuża li jiena sperimentajta li meta jiena immut għalija nnifsi għall-idea tiegħi, għall-individwaliżmu tiegħi, jiena insib ruħi f'baħar li jmur lil hemm miċ-ċokon tiegħi. Għandi f'idejja il-patrimonju tal-Knisja kollha. Bibliku, liturġiku, patristiku, tal-Vant, tal-Ponent, tas-sekli kollha. X'meravilja! X'meravilja! L-artista l-ewwel ħaġa li jrid jagħmel illi iħalli warajh iċ-ċokon tiegħu biex jiftaħ il-bieb għal din il-meravilja kollha. Tant li jgħid tajjeb Georgios Cordis, ikonografu Grieg, li inti timxi mal-kanoni mhuwiex restrizzjoni tal-libertà imma hija l-istess libertà. Li inti tidħol fil-ħajja tal-Knisja hija l-libertà innifisha. Li inti teħles mill-pauperizmu tiegħek, mill-faqar tiegħek biex tidħol fil-palazz tas-Sultan fejn hemm l-esperjenza ta' tant miljuni u miljuni u miljuni ta' nies illi jgħixu din l-esperjenza meraviljuża ta' Alla. Allura dan huwa l-passaġġ sabiħ tal-artista. Jiena dan sperimentajtu fil-ħajja tiegħi pereżempju. Li inti toħlom tisforza taħseb li għandek ħafna idejat. Imma meta inti tmut għalik innifsek u tidħol f'mentalità oħra li hija l-mentalità tal-Knisja kollha, inti hemmhekk issir verament kreattiv. Hemmhekk tibda tgħid l-affarijiet b'faċilità. Possibiltajiet enormi. Allura jiena naħseb illi anke dan iċ-ċentru ċkejken tagħna, fil-faqar kollu tagħna, jista' jkun anke dan il-laboratorju spazju biex aħna nkomplu din ir-riċerka li bdiet ma' Patri Rupnik u li b'xi mod provvidenzjalment għaddiet fidejna. Naħseb illi forsi ma nkunx qed nesaġera jekk ngħid illi anke din hija waħda mid-dimensjonijiet tal-ħajja tas-Santwarju ta' Pino u hekk. Għax aħna nħoss li ħriġna minn hawn bl-interċessjoni tal-Madonna. Nagħlaq b'sentenza li tafuha kollha kemm intom ta' Bulgakov illi il-ġmiel isalva d-dinja. Il-ġmiel isalva d-dinja. Mhux il-ġmiel tagħna, imma huwa l-ġmiel ta' Ġesu Kristu. Aħna li nistgħu nagħmlu ħaġa sempliċi ħafna li nħallu dan il-ġmiel ta' Ġesu Kristu jidher fina. Jidher fina. Minkejja iċ-ċokon, id-dnub, il-faqar kollu tagħna, imma aħna nsiru bħal dik il-bozza. Dik il-bozza meta qejmet fija jidru d-difetti kollha, laqbut, trapp li fija magħha, imma meta jixel id-dawl fija, kollox huwa trasfigurat, kollox huwa dawl. Kollox huwa dawl. Meta aħna nħallu l-Ġesu Kristu jixel fina din il-ħajja ġdida, kollox isir dawl fina, anke l-esperjenza ta' dnub maħfur isir dawl fina. Dan huwa l-ġmiel li aħna nistgħu nġorru fina biex nwasslu li d-dinja din xi ħaġa urġenti li d-dinja għandha bżonn l-imħabba ta' Alla. Grazzi. Nirringrazzjawk ħafna, Roberto, anki ta' dawn ir-riflessjonijiet li tajtna.
Nistgħu naraw hekk li matul dil-ġurnata inġorru magħna żgur ħafna ħsibijiet u riflessjonijiet. L-iskop mhux li niftakru kollox, waqt li nistennew ukoll l-atti ta' dan is-simpożju jiġu pubblikati u allura jkollna ċans nixtarruhom aħjar anki dak li ir-relaturi l-kelliema tagħna ma kellhomx il-ħin li jesprimu. Imma fl-istess ħin żgur li kull wieħed u waħda minna illum fehem xi ftit aktar xi tfisser li bħala dixxipli nieħdu għandna lil Marija. Hekk smajna kif li nieħdu l-Marija għandna jfisser inkunu bnedmin ta' fidi, konformità mal-qalb ta' Kristu, li aħna stess hekk inkunu aktar parti minn din il-Knisja fejn ir-rabta bejn il-Knisja u Marija u bejn kif aħna nkunu Knisja mhijiex li nkunu magħluqin f'xi tip ta' solitudni egoista, imma pjuttost li aħna stess inħossu ir-ruħ għaddisa tal-Ispirtu li tonfoħ fina u f'Marija nsibu anki l-eżempju ta' min jenna u x'hekk sabiex ngħixu u nġorru l-Ispirtu Santu u anki l-ferħ ta' Ġesu għand l-oħrajn. Li nilqgħu għandna l-Marija jfisser kif anki hekk smajna dalgħodu li aħna stess hekk ma noqogħdux lura milli naraw li huma dawk id-dellijiet li fihom ninsabu u nilmħu wkoll il-mod kif il-mulej permezz ta' Marija jsejħilna minn dan is-santwarju biex aħna stess ikunu persuni ta' tama. Li aħna nilqgħu lil Marija jfisser kif qalilna l-isqof li jkollna bħala Knisja dawk l-atteġġjamenti materni. Ħarġet ħafna u xek dal-aspett tal-maternità u anki mhux biss il-maternità ta' Marija bħala il-fatt li kienet mara imma rifless viżibbli tal-maternità ta' Alla nnifsu u anki tal-mod kif aħna bħala Knisja nevanġelizzaw b'mod matern. Li aħna nilqgħu għandna lil Marija kif smajna jfisser ukoll li narfu ninterpretaw tajjeb il-messaġġ ta' tapinu, tal-lokuzzjoni, kif tgħidilna tajjeb ħafna it-teżi ta' Dun Samuel, kif imbagħad ikkummenta fi profondità anke Padre Salvatore. U li nilqgħu għandna l-Marija jfisser ukoll kif smajna issa u xekk li nilqgħu din il-mod ta' kif ikollna arti sagra li tgħaddi minn dal-passaġġ paskwali.